Ġimgħatejn ilu, preċizament fit 18 ta' April, l infermieru l-qwiebel semmaw leħenhom u permes ta' vot għawit kelmu kontra dal kienet jiproponi l-gvern f'tejm settorjali li kontra dak li kien imwiet ma tax li dawn il ma dak li verament iċir ilom. Il-għad ġenerali straordinari l-infermier l-Wibel is mill-MUMN sabiex il-membri stess jazu jek il-ftejm settorjali motim il-gvern u iċa ċettabli li. Għal din il-laqa kienu għattendew total ta' 804 membri, illi minnum 785 ivvutaw kontra, u tal l ma kienux qablu mal-proposti tal tal-gvern. L-għada li t il-vot l-Unjien tal infermieru l-Wibel għamlet konferenzi tal-ħbarijiet illi matula taġġima ċans li l-gvern sabiex xerġer il-taqqa maħħa u mil-ġdijt ikun diskus dan il ftajm settorjali. Netnus s konferma li matul dawn l il-gvern ressaq proposti ġodda bl-mju għemmen taħmel l-istess u poġġit fuq il-mejda l-proposti taħħa fl-ħjar interess tal infermieru l-Wibel. Issa l-pass li jmissu għal iż-żoċ naħat jaslu fiftejim sabiex dawn il-ħaddiema fis settur tas saxħa l lahjer kondizjoni ta', la ta xol u paga li verament iċer Il-President il tal-MUMN Paul Pacs arma dan l-istazzjoni li huwa fl-interess tal-poplu kollu li jkun hemm aktar investiment f'dawn il-ħaddiema jekk verament irridu li f'pajjiżna jkun hemm servizz tas-saħħa sostenibbli.